permezz ta' l-attenzjoni illi tisar kif qal Ġesu, u permezz tal-imħabba, u permezz tal-ftuħ lejn Alla, tista' tistieden lil sitt id-dar biex jiġi jieħu l-pożizzjoni tiegħu bħala l-mexxej ta' ħajtek. Meta s-sit ikollu pjaċir jaċċetta l-istedina u jiġi mill-font u mill-għoli sabiex jieħu l-possess, dak ikun il-miliet personali tiegħek. Festa kbira fl-art u fis-smewwiet. Tkun l-għaxqa tiegħek li tferraħ lill-oħrajn biha. Għalik u għal kull min ikun għadda minn din il-bidla, tapplika it-tislima ta' Elizabetta lill-kuġinta Marija, illi kienet tqila b'Ġesu. Iva, ħinja dik li emnet li seħ kull ma bat jgħidilha il-mulej. Iżda dan il-proċess ħini u mimli slim fil-fond, ma jkunx il-miliet personali tiegħek biss. Infatti, kull persuna li tistieden u tħalli lil Alla jieħu il-possess ta' ħajjita b'dan il-mod, tkun qed tagħmel ġid lill-umanità kollha. Persuna bħal din tkun qed tqarreb lill-ġens tal-bniedem kollu b'mod li ma jidhirx iġibu eqreb u eqreb lejn Alla permezz ta' Kristu. Tkun qed twettaq ir-renju. Barka. Barka tas-sew.